Reazzjoni kompletament eżaġerata. Dan li kellhom xi jgħidu edituri ta' gazzetti ewlenin f'pajjiżna wara li Simon Busuttil f'Festa Nazzjonali għajjat konferenza tal-aħbarijiet għax Jason Azzopardi se jitressaq il-qorti dwar mala fama minn persuna privata. L-editur maniġerjali tal-Malta Today, Xavier Balzan, stqarmana kif ma femx kif il-Partit Nazzjonalista qed jipprova jeqleb dan il-każ f'wieħed politiku. Niskanta kif xi ħaġa bħal di tiġi mibdula f'kampanja fl-opinjoni tiegħi mhux biss esaġerata imma isterika u di m'għandha xejn taqsam mal-ideoloġija u ma li xi ħadd iżomm ma' xi partit imma ma' sens komun. Tal-istess fehma kien Josef Karwana, editur tal-Orizzont. Hija farseska li tajt illi għax-ċittadin privat għandu dritt li jiftaħ kawża l-ribelda ġej mill-Prim Ministru jew ġej minn Kastilja, ċuċata. Dan b'mod speċjali meta wieħed iqis li l-ġurnalisti u l-edituri jisfaw f'mira ta' azzjoni kriminali fuq bażi regolari. Jien niskanta kif kwistjoni bħal di tispiċċa tiġi tradotta f'xi teddida lejn-demokrazija għax bl-istess kejl jiena nistaqsi x'għandhom jgħidu il-ġurnalisti kollha, l-edituri kollha li qed jaffaċċjaw imma tsunami ta' livelli, inkluż kriminali. Mo għaxej mis-sema u sibni f'ħoġorna l-lum il-ġurnata li huwa xi ħaġa totalment differenti. Jason Azzopardi żgur mhux forsi huwa l-ewwel persuna illi qed jiffaċċja livell kriminali, jiena attwalment personali wkoll għandi xi 3 livelli kriminali fil-konfront tiegħi. Fl-ebda wieħed minn dawn il-każijiet qatt ma kien hemm grupp parlamentari jiddefendi lill-ġurnalisti. Meta wieħed jara ħanejdu hekk dal-festin fuq id-deputat parlamentari wieħed, jien ngħid mela il-livelli kollha l-oħra. Palissa hemm mal-190 livell quddiem maġistrat wieħed fil-Qorti ta' Malta. Li ħafna minnhom ilhom għaddejjin minn żmien amministrazzjoni oħra. Id-demokrazija t-teddid tad-demokrazija ma bdietx illum. Li kieku kelli jiddefendi Simon Busuttil il-ħadd kontra l-livell kriminali l-ewwel ma kien jagħmel kien jiddefendi l-edituri tal-gazzetti tiegħu stess. Żgur mhux forsi irid jagħmel kapital minna minn di situazzjoni biex qed jgħid li fl-opinjoni tiegħu u żgur ħadd mhux jemnu illi hemm xi heġemonija jew l-istat qed jaħdem kontra partit fl-oppożizzjoni li mhux il-każ ovvjament. U quddiem mistoqsijiet lil Prim Ministru dwar jekk jikkundannax il-fatt li ċittadin privat ħadan il-pass ma naqsux lanqas kummenti ta' ġurnalisti u ex-ġurnalisti. Fuq Twitter, Kert Farrugia, illum kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern qal li kien Richard Kakija Karwana illi fetaħ libel kontra tiegħu u ħadd ma staqsa lill-ex Prim Ministru Gonzi biex jikkundannah. Dikjerazzjoni simili għamilha l-kap tal-aħbarijiet ta' One li rrefera kif strateġist ieħor ta' Lawrence Gonzi u Simon Busuttil, Lawrence Zamit, ukoll ħall-istess passi fil-konfront tiegħu biex dawn ukoll ikkonfermaw kif mhux l-ewwel darba li ċittadini privati ħadu dawn l-azzjonijiet.